Mill-ġimgħa d-dieħla aktar minn 30 għaqda tal-armar tal-festi se jgawdu minn fondi ta' 160,000 euro sabiex iwettqu proġetti bris il-patrimonju Malti u l-arti fit-tiżjin armat fit-toroq fi żmien il-festi. Dan tħabbar minn Ministru għall-Kultura José Herrera waqt konferenza tal-aħbarijiet fil-Mużew Nazzjonali tal-Arti il-Muża. Dan il-fond huwa l-ewwel tax-xorti tiegħu u kien hemm domanda qawwija għalih, tant li kien hemm 80 applikazzjoni għal din is-sena. Iċ-ċermen tal-Kunsill Malti għall-Arti Albert Marshall qal li permezz ta' dan il-fond se jkompli jola l-livell fil-festi tal-ibliet u l-irħula Maltin u Għawċin. L-għajnuna tingħata biex ikun hemm artisti li jidħlu għal xogħol oriġinali u ta' kwalità u permezz ta' dawn il-fondi mhux biss nassiguraw il-kontinwazzjoni ta' din l-artikolazzjoni kulturali imma li tiżied u tittejjeb l-kwalità. Il-Ministru Herrera qal li dan il-fond huwa parti minn triloġija ta' fondi brabta mal-festi lokali u dan se jkun ta' għajnuna kbira anke minħabba l-fatt li mxija ġabet magħha sfidi finanzjari għall-qdiet kulturali. Wara derinna li kena nikrew fond ieħor biex ngħinu lil dawn l-qdiet volontari b'mod dirett. Kena konkurrenza tajba, se jibbenefikaw fuq minn 30 għaqda, però di ħadd tidħol fil-kalendarju tal-Arts Council u fix-xhur li ġejjin min forsi ma ħaġ darba jieħu darba oħra.